inselmilkom. U grazzi tal-li għal-darbohra irġajtu nġbartu għammana biex infakru l-gvern ta' Roberta Bela illi għanna nistennew, għadna nistennew l-issir ġustizja. Insellem ukoll l-dawk li qed isegwun online. Insellem b'mod speċjali lill-ġenituri ta' Daphne, Mr. and Mrs. Vella, Michael and Rose. U membri oħra tal-familja li ma jistgħux ikunu magħna l-lejla. Grazzi tal-eżempju li dejjem tagħtuna ta' ċittadinanza responsabbli. Minkejja li dan il-pajjiż għadu ngrat lejn is-sagrifiċċju ta' Daphne. Kemm matul ħajjita kif ukoll 5 snin wara li qatluha għax kixfet il-verità. Illum qed infakru l-64 xahar mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. U għadna hawn aħna niġu kull xahar għax ġustizzja sħiħa ma' Daphne u ma l-istejjer tagħha għadhom għadha ma saritx. Xemx u xita, gnazzi u mhux aħna nkunu hawnhekk. Għax din hija l-weda li għamilna ma' Daphne, mal-familja tagħha u ma' pajjiżna. Għadna hawn wara 64 xahar għax nafu il-Kummissarju tal-Polizija, Angelo Gaffa, bħal ta' qablu qed jaqdi l-interessi tal-klikka u mhux tal-ġustizzja. L-interessi tal-ftit tal-qalba minn flok tal-poplu. Kieku qed jaqdi l-interessi tal-ġustizzja, kieku qed jagħmel dak li qal li ser jagħmel mal-inħatar kummissarju. Kummissarju Gaffa, kont qed tinna li mhux se tħares lejn miċħadd fil-qadi ta' dmirijietek. Gdibt, int gdibt. Gdibt li l-poplu li ħares lejk u ħaseb li ser tkun differenti u għafdak. Gdibtilna f'wiċċna. Minn flok int fajt taħdem, minn flok int fajt taħdem biex toqtol il-qarnin tal-ħakmet din pajjiżna, int fajt ruħek u ġismek f'eżerċizzju frivolu tal-branding tal-korp. Biddiet l-uniformijiet u ż-żebgħa tal-karozzi. Meta l-unika bidla u li branding li għandu bżonn il-korp huwa li turina li inti differenti mill-Kummissarju Lorenz Kutajjer. Li bħalek inħobb iħares lejlu ċuħ u jaqdi l-ħbieb tal-ħbieb minn flok l-interessi tal-pajjiż. Kummissarju Gaffa, għandek ordni minn maġistrat biex tmexxi kontra l-klikka korrotta ta' Pilatus Bank. Imma ma trid tagħmel xejn u kellna noħduk il-qorti biex nisfidawk tibda tagħmel xogħolok. Sur Kummissarju, kif torqod billejl? Naħseb minflok toqgħod toqgħod innaġġ biex torqod, totlu ċuħ tal-ħbieb tal-ħbieb u biex torqod moħħok mistrieħ li mhux se jdejquk. Għax int mhux qed iddejjaqhom. Imma aħna ħankomplu ndejquk, Sur Kummissarju, sakemm tibda tagħmel xogħolok. Inkella warra. Ħan saqsik xi ħaġa oħra, Sur Kummissarju. Ma tistħix mill-Pulizija li suppost qed tittihom eżempju. Dan l-aħħar ħares tħarriġ li jgħid li l-poplu jafda li l-Pulizija kien hemm minn daħab, kien hemm minn tkaża. Imma naħseb li n-nies jafdaw li l-dawk il-Pulizija li jirriskjaw ħajjithom fil-qadi ta' dmirijiethom. Bħal dawk li ffaċċjaw l-allegat qattil ta' Pelin Kajja. Dawn il-Pulizija għandhom jagħtuk eżempju Sur Kummissarju ta' kif taqdi dmirijietek mingħajr biża u mingħajr kompromessi. Għal kull Lorenz Kutajjer u Silvio Valletta u nazzarda ngħid ukoll għal kull Angelo Gaffa hemm għexieren ta' Pulizija li jixtiequ jagħmlu dmirhom mingħajr xkiel, mingħajr intħin politiku u mingħajr kompromessi. Kun ta' eżempju int, Sur Kummissarju, imma l-iktar importanti tihom ċans taqtalhomx qalbhom u toqtlilhomx is-sens ta' servizz. Imma dan inti ma tridx tagħmlu
għax tippreferi taqdi l-interessi tal-klikka minn flok tal-ġustizzja. U għalhekk nerġa' ngħidlek dak li inna ngħidulek għal xhur sħaħ. Sur Kummissarju warrab. Uħu miegħek lill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Li bejnietkom. Li bejnietkom għaddejja kompetizzjoni minn minnkom jipprova jeħlisha lill-kriminali. Ħafna jgħidu għax intom inkompetenti, imma aħna ngħidu li din hija inkompetenza studjata u maħsuba. Issa ngħaddi għall-ewwel kelliem tal-lejla li huwa Manuel Delija, attivist u blogger.